It-tnejn filgħodu numru ta' attivisti residenti Dinglin u bdiewa waqfu x-xogħlijiet li qed isiru minn Infrastructure Malta f'Ħaddingli. Dan hekk kif Infrastructure Malta ħabbret li se tkun qed tkompli bil-bini ta' triq ġdida li se taqgħa triq id-daħla tas-Sinja triq San Ġwan Bosco u sqaq il-Mużew f'Ħaddingli. Fis-sqarrija l-Movement Graffiti qal li Infrastructure Malta qed jippruvaw jibnu triq fuq DZ fuq raba li jinħadem u li għalih m'għandhomx permess. Graffiti qalu wkoll li din it-triq se teqret siġar tal-ħarrub li għandhom il fuq minn 300 sena filwaqt li se tkun qed tipperikola knisja medjevali. Infrastructure Malta qed tinsisti li f'dawn l-aħħar xhur kellha taħdidiet mal-Awtorità tal-Ippjanar, mal-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi u mas-Sovrintendenza ta' Patrimonju Kulturali fejn ġew eżaminati l-pjanijiet u l-metodi ta' kostruzzjoni għal din it-triq sabiex ikun żgurat li dawn jitwettqu bl-inqas impatt possibbli fuq l-ambjent tal-inħawi. Infrastructure Malta intalbet tħawwel 30 siġra ġdida bħala kumpens adekwat skont ir-regolamenti applikabbli. Sa din it-tant il-ġimgħa li għaddiet it-Tribunal ta' Reviżjoni tal-Ambjent u l-Ippjanar irrifjuta l-appell li sar mill-Moviment Graffiti kontra l-permess maħruġ mill-era għat-tneħħija ta' 3 siġar li hemm fis-sit ta' triq il-ġdida li qed tinbena.